Is-seba' produzzjoni ta' Kor Malta se tkun kunċert fil-Birgu nhar 22 ta' Marzu fil-Knisja ta' San Lawrenz. F'konferenz tal-aħbarijiet li matul nataw dettalji dwar dan il-kunċert, id-direttur artistiku tal-Kor Riccardo Bianchi spjega kif il-mużika li se tindaq tħaddan fiha messaġġ ta' tama wara l-mewt. The concert will be choral music in romantic repertoire. Gabriel Fauré is a composer, French composer, late 19th century. This Requiem is a well-known masterpiece in choral music. It's a milestone for every choir to perform it, and we are very looking forward to do it. Dan il-kunċert se jsir frott ħidma u kollaborazzjoni mill-Fondazzjoni Kottonera mal-Kunsill Malti għall-Arti. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kottonera, Glenn Bedingfield, għal dan il-kunċert se jkun l-ewwel minn sensiela ta' attivitajiet kulturali li se jippromovu l-Kottonera bħala ċentru kulturali. Nixtieq nara iktar organizzazzjonijiet mhux neċessarjament mill-Kottonera biex jaffiċinaw il-Fondazzjoni Kottonera ħalli nużaw aħjar il-potenzjal tal-ibliet tagħna li jistgħu jkunu sfond ta' diversi events kulturali li jistgħu jsiru għandna knejjes mill-isbaħ għandna pjazzett għandna iswar li rridu naraw kif se nużawhom aħjar. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera elenka l-importanza tal-kultura fl-ibliet antiki tal-Kottonera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.